L-ilma fil-funtana ta' Tritoni fid-daħla l-Belt Valletta poġġew mal-150 ħuta bħala parti minn tisbieħ u r-riġenerazzjoni tal-pjazza fi proġett mill-Gvern. Waqt li din kienet invenzjoni tagħna u m'għandha xejn mill-verità, staqsejna lill-pubbliku li nserta miexi fi pjazza Tritoni x'jidrilhom minn din l-inizjattiva. Kien hemm dawk li jemmnu ċ-ċajta tal-1 ta' April u faħru d-deċiżjoni. Oġġett sabiħ ħafna ħi. Ħafna. Taqbel miegħu inti li. Ħadet preżentux ħafna li sabiħa. U proġett minn organizzaha u naddafa. Ħaġa sabiħa l-ħudu xi kollhom post. Kun interessanti għal barranin u postijiet. Ma kellix idea li jagħmilhu tal-fontana. Le ma rajthom xi, ma nafx. Jien xejn nafta sieħbi. Jien toħda sorpriż għallum. Naqbel ma' ħajr. Naqbel ma' ħasarġa sabiħa. U minkejja dawk li belaw iċ-ċajta li ħloqna. Din hija ċajta tajba. Din hija ċajta tajba. Sabiħa ħafna, blajta jien. Fil-fus, ċajta u mexek. Mela l-1 ta' April di għaxina ma stenix li jagħmlu ħut ġolbas. Kien hemm dawk li ndunaw li provajna niġbdulhom saqajhom. ċajta l-1 ta' April. April Fool Wara l-mument ċajtir li kellna ma' dawk preżenti, staqsejnihom x'jaħsbu minn din il-ġurnata li hija magħrufa ċajt. Għalax le u ġurnata spesifika u. Ma taffetwanix lili, ma taffetwanix. U hija skont ċajt. Skonċi. La ma l-preċaħat. Siru ċajt fa' l-inħos li hija ċajta bħal għamilt li sabiħa b'daqshekk fija xejn. U fl-aħħar nett, staqsejnihom jekk hemmx aktar ċans li jibilgħu xi ċajta jew inkella li jagħmlu xi ċajta fuq ħadd ieħor. Nibla ħafna mid-drabi. Nagħmilhom u niblhom it-tnejn. Nagħmel is-sot. Daqshekk ta' niblaħħom. Jien naħseb iktar nibilgħu tal-etudana. Tal-etudana. Iktar nibilgħu.